Għalkom l-ħwa, għal-ħalkom għal-din il-riflessjoni ċkejk naftan il-sebaħat tal-ejt, dan il-sebaħat għal-din ċelebraw, jitluħ il-sema tal-mulej u kif nafuwa ħana il-festa tal-absi. L-ħwa l-lum, fl-arja ek, f'dan il-Vangelu, hemm sens ta' urġenza, urġenza kbira. L-lum naraw l-apostli kif meta kienu dej Ġesù u ħtila il-sema, baqgħu jħarsu leh iċ-ċassati. Ma kienu xafu se jaqbdu jamlu mbadġew iż-żewġ ġirġin li bsin labjad li huma anġli u qalulhom x'intom tħarsu l fuq dak li rajtuh sejjer ġa jiġi. Ridu jgħidulhom toqgħodux hekk idbejkom fuq żaqkom, imma morru u obdu l-kmand tiegħu għax Ġesù kintom kmand biex imorru f'Ġerusalem u jibdew jipritkaw ixandru lil Ġesù. Propju din hija l-istess urġenza li ħass San Franġisk lejn l-aħħar ta' ħajtwek għall-disċipli għallhom id-disċipli tiegħu lill-aħwa, lill-ewwel aħwa tiegħu, għallhom ejjew uliedi nibdew nagħmlu xi ħaġa għax għadna ma minna xejn. Jiġifieri diġà San Franġisk ħass li għamel ftit bl-umiltà kollha, aħsebu wara jiena hija stedina biex hekk naħna nagħmlu xi ħaġa li nibdew ma noqgħodux f'idejna fuq żaqna imma li nibdew inxandru l-ġesu, mux tant biss bil-kelma, imma aktar bl-eżempju. Din il-ġraj jekk tal-Vangelu tal-lum, propju fakrit nju kon meta kont għad-nizazu, kont nju sem fl-atletika, fil-mit metru, fil-mitej metru, u niftakar kelli vizzju, kelli drawa li meta niġri u nżid il-veloċità, nibda inħares il-fuq lejn is-sema, u nibba miexi. Niftakar sħabi biex iġbdu li saqajja kienu qalawi li dak li jara lill-anġli. Propju din hija l-urġenza li minkejja li aħna qalbna hija lejn is-sema, minkejja li aħna nħobbu lil Ġesù, minkejja li hija x-xewqa tagħna li naraw dak il-witt sabiħ tal-mulej, imma aħna rridu ngħixu illum. U allura rridu inxandruh lil dan Ġesù jekk tassew, inħobbuh lil Ġesù jekk tassew, Ġesù għal qalbna u għaf qalbna u qed ngħixuh, allura rridu, bil-fors rridu nxandruh, għax meta jkollok xi ħaġa f'qalbek li inti tkun tħobb, allura bil-fors trid titkellem fuq u dwarha. U allura llum il-mulej permezz ta' din il-kelma hija tħeġġiġna ħalli jiena u intom nipproklamaw lill-mulej. Mhux biss nippritkaw għax tippritka bil-kliem imma tipproklama ġifieri tħabbar bil-ħajja tiegħek. Allura l-aħwa ejjew nitolbu llum il-mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli jiena u intom ikonna dak il-kuraġġ, ikonna dik l-imħabba kbira li nxandru l-Ġesù u nxandruh mhux biss bil-kelma imma aktar u aktar bl-emil għax kif jgħid il-Malti il-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar. Għalhekk insemmilkom eżis tiegħi, nixtieqlkom kull paċi u ġid u nixtieqlkom tassew li Ġesù ma jibqax biss bħala proprjetà privata f'qalbkom imma din il-proprjetà tiġi pubblika billi inxandruh. Tislijiet mill-Kunventana tal-Kapuċċini tal-Kalkara. Nixtieqlkom kull paċi u ġid.